Inselmilkom u nistedinkom għall-94 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. U fid-dawl tal-Vanġelu ta' dan l-24 ħadd ta' matul is-sena fejn il-mulej għallimna bil-parabola tal-missier ħanin jew tal-iben il-ħali, diġà minn issa nawguralkom il-ferħ li tesperjenzjaw dejjem f'ħajjitkom il-ħniena infinita ta' Alla għalina l-koll. Min jaf kemm il-darba smajnija din il-parabola tal-iben illi jirrifjuta illi jgħix fid-dar ta' missieru, jitolbu ġidu anke qabel mewtu u sfortunatament bħalma nafu iberbaq ġidu. Okkażjoni biex it-tifel iż-żgħir jidħol daħla fih innifsu, jara fil-iżbalja u l-iżbalja bil-kbir, jindem u jerġa' lura omli u sobin lejn il-missier illi b'ferħ kbir skont il-parabola kien qiegħed jistennieh, mhux biex jikkundannah imma biex janqu miegħu u jerġa' jagħmlu ibnu mill-ġdid. Kemm sabiħa din il-parabola, kemm tagħmel kuraġġ lilna li xi kultant ngħidu tgħid Alla jħenna lija meta jien nerġa' nirrepeti u ntenni l-istess żbalji tiegħi, l-istess dnubiet tiegħi. Kemm tagħmlilna kuraġġ lilna li xi kultant nħarsu lejn il-passat tagħna, kull wieħed u waħda minna, u nindunaw li għandna bagol ta' dnubiet, bagol ta' miżerji, bagol ta' nfedeltajiet fis-sejħa tagħna, fis-sejħa li għalija sejħinna Alla, kemm bħala nsara u kemm fl-istat li Alla sejħinna għalih. Tgħid Alla iħenn għalina u kemm spiss naqtaw qalbna li nerġgħu lura lejn il-missier nitolbuh maħfra u ħajja ġdida. Kemm tagħmlilna kuraġġ din il-parabola. Tfakkarna li dejjem għalija, għalik u għal kulħadd hemm missier li qed jistennini. Hemm missier illi ma jiġbaqat iferra il-ħniena infinita tiegħu fuqna bil-qawwa ta' Ġesu, bil-qawwa tal-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Xi ġmiel li kieku nerġgħu niskopru li f'kull sagrament tal-qrar, kull darba li nersqu omli u sobina lejn il-missier, dan l-istess missier bil-qawwa ta' Ġesu jerġa' jannaqna mill-ġdid u jagħtina ħajja ġdida. Kemm jien imxenna għal din it-tannieqa ta' ħniena tal-missier. Intom ukoll? Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.